Counselor, Comforter, Keeper, Spirit we long to embrace. You offer hope when our hearts have hopelessly lost our way. Oh, we've hopelessly lost. Matul din il-ġimgħa li bdejna l-bieraħ bħatt il-falm, il-liturġija tlaqqana ma' 3 dixxipli li huma importanti ħafna fil-Vanġelu. U kull darba tqabbel dixxiplu ma' ieħor, qisu chiaroscuro, biex fid-dalma tal-wieħed jidher l-emil tal-ieħor u viċi versa. Illum qudiemna għandna lill-ewwel dixxiplu, lill-dixxiplu Marija. Il-mixja tagħna llum hija f'Betanja u Marija llum tiġi mqabbla ma' Ġuda. Dawn iż-żewġ dixxipli ta' Ġesu li jħarsu u jesperjenzaw il-ħajja b'mod għal kollox differenti. Illum niltaqgħu ġo Betanja, fil-post fejn mill-mewt ħarġet il-ħajja, fejn biddel il-mulej dak li jgħid is-salm inti bdilt fis-sfin il-għali tiegħi. U f'dan il-post issir ikla ta' ratti l-ħajr. Ikla ta' Ewkaristija, ikla ta' ringrazzjament. U Marija ssir id-dixxiplu li verament huwa d-dixxiplu ta' Ġesu li mhux biss jisma' il-kelma kif jagħmel f'Vanġelu ieħor minn Luqa u Ġesu jgħid Marija għażlet l-aħjar sem u ma jittiħdilix. Għax semat lil Ġesu poġġiet bil-qiegħda tisimgħu imma llum tikkonverti tinkarna din il-kelma li semat f'azzjoni, f'liturġija. Marija hija d-dixxiplu ta' smigħ. Marija llum taqbad il-fwieħa li tqum ħafna. Jekk għand Lażru iltqajna ma' qabar li meta kien ħajinfetaħ l-ewwel kelma li nisimgħu ġiġa beda jinten kontra din l-intina ta' ħajja li toqtol lill-oħrajn, illum għandna fwieħa li timla id-dar kollha. Illum għandna mal-ewwel għal min jaf l-Iskrittura l-għanja tal-għanjiet, il-maħbub tiegħi ġej inxomm mir-riħa il-fwieħa. Marija semat kelma importanti li mallem qiegħed hawn qed isejjaħ lilek u llum xtaqet li tagħmel ġest ta' mħabba li juri il-ħajja tad-dixxiplu imsarfa f'liturġija ħajja għal Ġesu. Prattikament il-kelma Messija, il-kelma Kristos tfisser il-midluk. U fil-Vanġelu kollu huwa dan il-mument li Kristu jiġi midluk minn din il-mara f'Betanja. Il-ħajja nisranija u l-ħajja ta' min jixtieq jimxi wara Ġesu hija karatterizzata minn din il-fwieħa, minn din il-liturġija, minn din iċ-ċelebrazzjoni, minn din iż-żbuħija. Iż-żbuħija tal-ħajja li inti ma tħarissi iktar lejk u x'ħatieħu imma inti tiftaħ qalbek biex tagħti iktar ħini min jagħti minn min jirċievi. L-imħabba dejjem titlob abbundanza, l-imħabba dejjem titlob nuqqas ta' qis, kważi dak li jikkalkula mħabba kbira hija meta inti ma tikkalkulax. U hawn min jgħix bil-kalkoli kif ħanaraw f'Ġuda, imma hawn min jgħix f'din lotja. Iż-żbuħija tal-ħajja hija dejjem imsieħba mal-ġenerożità. Iċ-ċentru ta' din l-ikla ma jibqax l-ikel, ma jibqax il-jien, ma ċ-ċentru din l-ikla jsir Ġesu. Marija tagħmel ġest mill-iktar importanti tmulli lin minn dak li kien mistenni minna, taħsad il-Ġesu u f'dan il-vażun Marija tazzarda ħafna. Tazzarda għax ħliet biex nużaw il-kelma li juża Ġuda, vażun fwieħa li kien jiswa il-prezz ta' sena xogħol, propju biex tagħmel ġest liturġija biex turi kemm kienet tħobb il-Ġesu u li fil-Vanġelu jgħidilna li kien iħobbhom ħafna. Iwa, hemm mejda u hemm ospitalità u hemm imħabba. Din hija l-karatteristika ta' din l-ikla u aħna ħanidħlu għal din il-ġimgħa mqazza mill-bieraħ mill-mixja li bdejna wara Ġesu
li qed ngħidu li aħna disċipli li diħlin warajh bil-palma u biż-żebbuġa għax fidejna għandna r-rebħa u fidejna għandna l-paċi, u allura l-ewwel mudell ta' kif nistgħu nkunu disċipli hija propju filli aħna nneħħu minna il-qies tal-ħin, il-qies tal-ġenerożità, aħna jkollna qies ieħor. Għax Marija inħasdet x'kien rat il-wiċċ ta' Alla f'Ġesu differenti mill-expectation tagħha. Dan in-nart kien nart li kien jiġi mill-Indja, immaġinaw dak iż-żmien iġib nart mill-Indja. Huwa nart li normalment bħal mill-liturġija tagħna. Meta nċelebraw il-liturġija, meta nċelebraw l-atmosfera ta' preżenza ta' Ġesu, aħna nużaw is-sinjali, aħna nersqu għan Ġesu b'sensi, bis-sensi tagħna, aħna ma nersqux għan Ġesu biss bil-ħsieb. U din hija konverżjoni kbira fil-ħajja tan-Nisrani. In-Nisrani għalhekk ma jistax ikun Nisrani waħdu, għax għandu bżonn ukoll jesprimi bħal kull imħabba oħra. Jekk inti fil-ħajja tiegħek doqt imħabba ta' vera, u allura bdejt tgħix xi darba, allura tinduna li fil-ħajja tiegħek quddiem imħabba ta' vera jintelqu l-kalkoli, jintellaq il-ħin, jitbidlu r-regoli normali tal-ħajja ta' kuljum. Din hija l-ewwel attitudni kif jista' jgħix bniedem. U aħna kważi ngħidu għal dawn in-nies, in-nies li huma li jmorru lil minnhom infushom, li m'għandhomx qies, li ma jpoġġux lhom infushom ċentru, imma jagħmlu r-relazzjoni iċ-ċentru ta' ħajjithom. Min-naħa l-oħra għandna l-Ġuda. U Ġuda jiġi ppreżentat darbtejn f'din dawn it-tliet ijiem li ġejjin, anzi 3 darbiet. Ġuda juri n-naħa l-oħra tal-faċċata, Ġuda juri d-disċiplu li ma femx l-imħabba. U aħna jekk hemm xi ħaġa importanti hija li aħna nifhmu dan il-lingwaġġ ġdid. Jekk li tkun Nisrani tfisser titwieled mill-ġdid, allura tfisser li titgħallem lingwaġġ ġdid differenti. Ġuda du bil-lingwaġġ tal-ekonomija. Ibiddel il-ġest fi flus. U din iktar ħaġa ridikola l wieħed li jista' jagħmel, meta xi ħadd jurik ġest ta' mħabba, dak il-ġest ma tistax tesprimih biss bil-loġika, bewsa, tan-nieqa, żjud, rigal, ma tistax tikkalkulah biss mill-livell finanzjarju, minn din il-loġika. L-Ġuda jiskandalizza lilu nnifsu bil-ġest ekstravaganti u li tkun Nisrani hija propju din, aħna taġġibna. Immaġinaw tfajla li tiddeċidi tidħol solu ta' klawsura. Tħares lejha u tgħid imma din hija rajt jew mhijiex. Jew persuna ftilu kelli grazzja kont f'missjoni partikolari u tara persuna li qed tagħti ħajjitha kollha f'post faqar kbir. Li xi tħares il persuna tgħid mamma mija qed titlef. Mbagħad titkellem mal-persuna u tinduna li l-persuna qed tagħti ħafna. Jew persuni li flok imorru holiday jew xi cruise jiddeċidu li jagħmlu esperjenza ta' volontarjat, imorru fil-missjoni. Dan huwa l-loġika differenti li bija jgħix in-Nisrani u qudiemna llum għandna din il-loġika. Marija għarfet il-mument, issa u l-mument. Ġuda jitkellem fil-passat u juża l-foqra biex jagħti il-ħażen tiegħu. Hemm żewġ għażliet ukoll kif tgħix. Jew tgħix ħajtek kollha skont what you do, doing, u allura f'mumenti fejn ix-xogħol jieqaf jew il-flus ma jidħlux, il-persuni jitilfu mhux biss il-flus imma wkoll l-identità ta' min huma u l-valur tagħhom, jew inkollha l-being, dak li jien. U dak li jien ma jista' jħodu li ħadd. La x-xogħol, la l-mart, la hemm differenzi dawn ma' żewġ modi ta' kif tgħix. Tista' tara kollox mill-lenti differenti. Imbagħad għandna t-tielet aspett. Il-Vanġelu tal-lum jurina li bħala nsara wieħed mill-iktar valuri importanti li qed jintilfu fil-kultura tagħna huwa l-valur tal-ħbiberija. Marija tagħmel ġest ta' mħabba biex turi l-ħbiberija intima li kellha ma' Ġesu. Ġesu li quddiem dan il-ġest, Marija li l-ħajja tagħha kollha hija kkaratterizzata li hija oħt Marta u oħt Lażru, imija wkoll ħabiba importanti, disċiplu importanti ta' Ġesu. U aħna wkoll fil-ħajja tagħna nistgħu ngħaddu minn individwu għal persuna jekk aħna niftħu qalbna għall-oħrajn. Speċjalment ir-relazzjoni tal-ħbiberija ma tistax tkun spiritwali mingħajr ma l-imħabba tinkarna fi ħbieb. L-ikbar qaddising bark nieħdu l-Antik Testament insibu lil Rut u lil Naomi li jsiru ħbieb, Alla tiegħek isir l-Alla tiegħi, il-poplu tiegħek isir il-poplu tiegħi, il-persuna li jkissru l-boundaries minn ma' xulxin biex jimbnew f'ħbiberija, jew nkella għandna lil David u lil Jonathan fil-Bibja, żewġ ħbieb li jagħtu ħajjithom għal xulxin. Li fl-aħħar David jgħidlu l-imħabba tiegħi lejk Jonathan hija kienet iktar mill-imħabba li kelli għat tfajliet.
iktar minn mħabba li kelli għan-nisa tiegħi. Għax inti fil-ħajja tiegħi sirt vera importanti. Dan huwa valur importanti li tpoġġa qudiemna llum. Il-persuna li kapaċi tħobb u tibni relazzjoni. Waħna mitlubin li ma jkollniex biss relazzjoni uffiċjali ma' xulxin, ma li ħbiberiji ta' vera fejn tinżal maskra fejn tfiq. In-nisrani waħna mħabba li qegħdin f'kultura sesswata, kważi kull relazzjoni li jkollok il-persuni jaħsbu li kollha għandhom ikunu sesswati, aħna tlifna ħafna l-valur tal-ħbiberija. U n-nisrani u l-komunità nisranija titlob li aħna jkollna ħbiberiji intimi ma' xulxin. L-insara, il-ħbib ta' Ġesu jintarfu billi jkunu huma wkoll ħbib bejnietom. Li r-rigal li aħna nagħtu lil xulxin ikun verament espressjoni tal-imħabba li hemm fil-qalb. Jekk hemm imħabba fil-qalb, jekk hemm relazzjoni intima, bil-fors tesprimi luha f'ġesti, f'rigali u f'għotjiet. Imma aħna nafu li jista' jkun hemm ġesti, rigali u għotwiet li ma jfissrux, ma jagħmlu l-ebda ġustifikazzjoni lir-relazzjoni. U anke l-mulej Ġesu fl-aħħar ċena l-ogħla livell ta' mħabba li bija ħabna jgħidilna jien ma nsejħilkomx iktar għaddejja, jiena nsejħilkom ħbieb, intom ħbibi, għax kull ma qal l-missier jien għarraftulkom. Ħuti, illum huwa jum vera sabiħ, din il-mara timla l-knejjes tagħna bil-fwieħa. Din il-mara ssir mudell tad-dixxiplu fidil li jara blajnejn tal-imħabba u jara vera min iħobb. Il-qija ma tarax. Meta inti tħobb ħajtek tibda ssir tidħol f'din il-ħela, f'din l-lotja. Jekk inti tħobb tagħmel minn ħajtek ukoll taħbira, Ġesu jgħidilha ħalluha għax dilkitni minn qabel. Din il-mara issir profeta, tagħmel ġest profetiku fuq Ġesu, tħabbar il-mewt tiegħu, tħabbar is-sinjar regali tiegħu. Tantu hekk il-Vanġelu jispiċċa billi meta għamli dan il-ġest fil-Vanġelu ta' Luqa jgħid u kull fejn jixxandar il-Vanġelu fid-dinja kollha, kull m'għamlet din jixxandar ukoll b'tifkira tagħha. Iva, hemm id-tifkira ta' Ġesu li niċċelebraw hekk Alla jrid nhar il-ħamis. Immem ukoll it-tifkira ta' din il-mara li tagħmel mill-imħabba tagħha ġesti konkreti li jmissu l-qalb ta' Ġesu u l-qalb tal-oħrajn. Ġesu tant jimpressjona ruħu mill-ġest ta' Marija li ftit ġranet wara jikkupjah u jirrepetih f'ħamis ix-xirka meta jibda l-ikla tal-imħabba tiegħu billi jaħsel is-saqaj tad-dixxipli. Ejjew aħna wkoll nesperjenzaw imħabba u espressjoni ta' mħabba li huma ikbar mit-partit. Ħalli dak li aħna nirċievu bħal Ġesu nkunu nistgħu nużawh il-ġesti liturġiċi li ħanaraw speċjalment matul dil-ġimgħa u li fuqhom ħanitolbu nirriflettu mhumiex ġesti li lilna jgħallmuna biżmoħħna xi jfissru, imma jsiru għalina l-espressjoni ta' kif ngħixu il-ħajja spiritwali u umana tagħna. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Hearts always